Tilef ħajtu l-Ingliż ta' 54 sena li nhar l-erba' li għadda ħabat ġo skip bil-mutur li kienet isuq fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ wara nofsinhar bil-vittma kien iddaħħal l-isptar Mater Dei għall-kura fejn kien ġie ċertifikat li weġġa b'mod serju. Raġel ta' 29 sena minn Birzebbuġa weġġa serjament wara li nqabad bejn żewġ vetturi waqt li kienet ibiddel puncture. L-inċident seħħ il-bieraħ filgħaxija f'dawret il-Gudja. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-post u minn stħarriġ preliminari ir-riżulta li kienet seħħet ħabta bejn vettura misjuqa minn raġel ta' 50 sena resident il-Gudja u vettura oħra li f'dak il-ħin kienet wieqfa fil-ġenb ta' triq. Il-vittma ingħata l-għajnuna minn tim mediku ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat li weġġa serjament. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu wkoll fuq il-post sabiex jassistu. F'inċident ieħor tfajla ta' 17-il sena residenti ħall-Ormi wkoll weġġet b'mod serju wara li l-ġimgħa tard wara nofsinhar intlaqtet minn vettura fi triq il-Marfa l-Mellieħa u li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 52 sena li joqgħod iż-żejtun. Konsegwentament f'dan l-inċident intlaqtet vettura oħra li kienet ipparkjata. Il-vittma ingħatat l-għajnuna minn tim mediku u ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Il-maġistrati Farrugia ġie infurmat bi 3 każijiet u ħatar inkjesti separati dan filwaqt li investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.